History and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba kemm ħaġa sabiħa li dal-għodu waqafna biex niltaqgħu miegħu, biex nagħtuh dan l-ispazju fil-ħajja tagħna. Ħalli jkunu li saħħaħna f'dak li hu tajjeb, f'dik li d-dinjità tagħna. Kemm grazzja kbira li nistgħu niltaqgħu ma' dan Ġesu ħaj anki llum dalgħodu. Ejjew niftħu qalbna lih. Illum il-Knisja tixtieq tippreżentalna lil San Luigi Gonzaga. Dan kien jgħix fis-16 seklu ġewwa l-Italja l fuq. Fil-fatt twieled ġewwa familja sinjura, prinċipijiet, però issa minn dejjem minn meta kien żgħir trabba tajjeb minn ommu missieru, però minn dejjem xtaq jażel lil Ġesu fil-ħajja tiegħu. Tantu hekk li ta' żgħir, dak iż-żmien kienu jkunu għadhom adolescenti, ġie propost li jkollu l-mara tiegħu, però ma aċċettax għax hu wera li jixtieq jikkonsagra ruħu lil Alla. U fil-fatt daħal mal-Ġiżwiti fejn hemmhekk ta' żgħir beda l-istudji tiegħu, kien verament bniedem ta' talb, ta' ġabra, ta' mħabba lejn l-Ewkaristija, però fuq kollox meta nqalat kif fil-fatt inqalat il-pesta ġewwa l-Italja, dan iż-żagħżugħ mal-ewwel mittiedu biex jgħin lill-morda li kienu dak iż-żmien verament debboli ħafna. Fil-fatt ħada l-marda u kellu jmut ta' 33 sena, qas biss laħaq sar anki saċerdot. Kemm grazzja kbira li tara żagħżugħ bħal dan iħobb tant il-Ġesu li verament poġġieħ fl-ewwel post fil-ħajja tiegħu u fl-għażliet tiegħu. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla tal-li qed joffrilna din il-ġurnata ġdida. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixuha fil-grazzja tiegħu, fil-imħabba tiegħu. U nitolbuh mod speċjali jgħaddirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena, Mulej ħnina. Kristu ħniena, Kristu ħnina. mulej ħniena, Mulej ħnina. iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Di tolb. U Alla li minnek ġej kull don tas-seba. Intrid li l-ħajja ta' San Luigi Gonzaga l-indima tissieħeb mas-safa tal-għaġeb. Bil-merti u t-talb tiegħu għatina li jekk ma xbaħniex fis-safa nixbħuh fl-indima. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Atalija kienet Aħazija. U malli rat li miet bina, qabdet u qatlet in-nisa kollu tas-sultan.
U Ġehoseba bint is-Sultan Ġehoram u oħt Aħazija ħadet lil Ġowas bin Aħazija. ħatfitu bil-moħbi lilu u l-imredda tiegħu minn qalb uliet is-Sultan li kienu se joqtluhom fil-kmamar tas-Sodot. U ħbietu minn għajnejn Atalija u hekk ma qatluhx. U dam moħbi magħha f'dar il-mulej 6 snin fil-waqt li Atalija kienet is-saltan fuq il-pajjiż. Fis-7 sena Ġehojada bagħat iġib liċ-ċenturjuni tal-Karin u l-kapijiet tal-gwardji tal-korp u daħħalhom miegħu f'dar il-mulej u għamel patt magħhom. U ġalhom jaħilfu f'dar il-mulej u rihom lil bien is-Sultan. Iċ-ċenturjuni għamlu kull ma kien ordnalhom Ġehojada, il-qassis, u kull wieħed ħan nies tiegħu, sew dawk li kienu deħrin is-sibt kemm dawk li kienu ħerġin. U marru għand il-qassis Ġehojada. U dan ta' liċ-ċenturjun il-lanezz u t-tarkiet tas-Sultan David li kien hemm f'dar il-mulej. U l-gwardji kull wieħed bl-armi fidu għadu min-naħa tan-nofsinhar tat-tempju san-naħa tat-tramuntana, iħarsu lejn l-artal u t-tempju madwar is-Sultan. Ġehojada imbagħad ħareġ lil bin is-Sultan u xedlu l-kuruna u taħ l-insinja u għamluh Sultan. Dilkuh u bdew iċabċbu jdejhom u jgħidu Viva s-Sultan. U Atalija malli semet l-ajjat tal-gwardji u tal-poplu marret għal fuq il-poplu f'dar il-mulej u ħarset u hemm kien is-Sultan wieqaf fuq it-tribuna skont id-drawwa. U l-kantanti u t-trumbetti ma' ġenb is-Sultan. U l-poplu kollu tal-pajjiż jifraħ u jdoq it-trumbetti. Atalija ċartet ħwejjiġa u bdiet tajjat. Tradiment, tradiment. U Ġehojada l-qassis ordna liċ-ċenturjuni u l-kapijiet tal-eżerċitu u qalilhom oħorġu għal barra mill-palazz bejn żewġ filliri soldati u kull min imur warajha oqtluh bix-xabla. Għax il-qassis kien qal ma joqtluhiex fid-dar tal-mulej. U meddew idejhom fuqha u kif waslet fid-daħla taż-żwiemel għal ġewwa l-palazz tas-Sultan qatluha hemmhekk. Ġehojada għamel patt bejn il-mulej u bejn is-Sultan u bejn il-poplu li jkunu l-poplu tal-mulej u bejn is-Sultan u l-poplu. U l-poplu kollu tal-pajjiż daħal fit-tempju ta' Baal u ġarfuh u farku l-artali u xbijat tiegħu għal kollox. U l-Mattan qassis ta' Baal qatluh quddiem l-artal. Ġehojada il-qassis imbagħad assess mat-tempju tal-mulej. Feraħ il-poplu kollu tal-pajjiż u l-belt strieħet u l-Atalija qatluha bix-xabla fil-palazz tas-Sultan. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minnha. Wieħed minn nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Ngħidu flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Jekk uliedek iħarsu l-patt tiegħi u l-preċetti li jien nagħtihom, uliedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. Ngħidu flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem. Fija rrid noqgħod għax ħabbejta. Ngħidu flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Hemm inqajjem qawwa lil David, inħejji mnara s-Sultan il-midluk tiegħi bil-mistħija l-libbes l-edewwa tiegħu, imma fuqu tiddi l-kuruna tiegħu. Ngħidu flimkien il-mulej għażel il-Sion id-dar tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Matteo. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja, fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid, u fejn il-ħallilin jinfdu jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema, fejn xejn ma jitmermer la bil-kamla lanqas bis-sadid, u fejn ma hemmx ħallilin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek, hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk mela għajnejk hija safja, ġismek kollu jkun imdawwal. Iżda jekk għajnejk hi marida, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Kif għad bil-bidu hekk kemm hija grazzja kbira li aħna noħolqu dan l-ispazju fil-ġurnata tagħna, fil-ħajja tagħna. Spazju li huwa l-ġid tagħna għax inħallu lil Alla jgwidana f'dak li hu tajjeb. Għax kif jgħid Ġesu stess, jiena d-dawl tad-dinja u min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam. U Ġesu tant jixtieqilna l-ġid u Alla li ġie fostna propju biex jagħtina dinjità, biex jgħinna nkunu aħjar, biex joħroġ l-aħjar tagħna. Fil-fatt Ġesu darba minnhom tant xtaqilna l-ġid laqalilna nixtieqkom tagħmlu għażla fil-ħajja tagħkom bejn li tkunu għaqlin jew li tkunu boloħ. Għaliex l-iblaħ huwa dak li jibni malajr, jibni fuq ir-ramel, però meta jiġi l-maltemp jaqa' kollox. Għalien nixtieqkom tkunu għaqlin li tibnu darkom fuq il-blat. Ħalli meta jiġi l-maltemp, il-widien, intkom tibqgħu sodi. U llum propju l-iskrittura tal-lum propju tatina dan id-dawl. L-ewwel għandna propju din l-episodju tal-Antik Testament ta' Atalija li miskina kienet moħħa fil-poter, ġa kienet kapaċi tkun f'pożizzjoni fis-soċjetà ludija dak iż-żmien, però rridet iktar. U biex trid iktar saqatlet lill-familja ta' ħaddieħor. Biex żgur tibqa' tmexxi. U hemmhekk tinduna kemm il-poter, u meta ngħid il-poter ta' mhux bil-fors dawk li jmexxu l-pajjiżi u d-dinja, imma anke kull wieħed minna fil-pożizzjonijiet li jkollna. Nista' anke f'responsabbiltà fuq ix-xogħol, fil-ambjent soċjali. Jiena x'qed nagħmel bir-responsabbiltà li għandi? Qiegħed nużaha ħażin għaliex kapaċi biex nasal qed inkisser ħaddieħor, qed infarrak lil ħaddieħor, għaliex jien moħħni biss biex nilħaq jien, biex nidher jien, biex inkun jien. U kemm hu vera faċli li inti biex tasal tkisser ħaddieħor ħalli tidher int tajjeb. Però mbagħad kif indunajna l-istorja u vera hija storja vera, mbagħad tinduna li dan il-poter tant jimdela rasna li ma tarax iktar. Tantu hekk li titkisser int u titfarrak int tal kollox. U fil-Vanġelu tal-lum Ġesu jitkellem fuq xi ħaġa wkoll li tista' tkun tentazzjoni kbira, il-ġid. Naħseb ħaġa li tisir ilna qalbna. Xi jkollna aħna, il-ġid li jkollna. Tantu hekk li llum hija tentazzjoni kbira għax illum kulħadd irid li jibnilu nnifsu fuq dak li jkollu. Il-kwalità tal-marka li tilbes, tal-jeans, tat-t-shirt, taż-żarbun, tan-nuċċali, tal-mobile, it-tip tal-marta. Ħalli jien meta nidher nuri dawn l-affarijiet u nuri minn għalija li jien kapaċi, li jien għandi dinjità. Għax naħseb li l-affarijiet li jkolli se jgħinuni biex jien nikber iktar. Flok ma jien nażel, kif qed jgħidilna Ġesu differenza, nażel li nkun jien dak li għandi dinjità. Fil-kapaċitajiet tiegħi, tal-karattru tiegħi, tal-valuri tiegħi, tal-prinċipji tiegħi, tal-mod kif nażel, naġixxi, nitkellem. Kemmu grazzja kbira li hawn Ġesu qed jipprova jiftħilna għajnejna biex ma nħallux li l-ġid jisir inna qalbna u jkunu li jmexxilna l-ħajja tagħna. Il għaliex verament kif qed jgħid il-ġid jispiċċa, jiġi misruq, jitmermel bil-kamla. Però l-ġid vera qed jgħid Ġesu u dan il-ġid hemm bżonn tibnu fil-ħajja tagħkom għax dak hu vera, dak hu li jibqa' huwa tajjeb li tagħmel. Huwa l-valuri li żżomm u li tħaddan u li tgħix.
Kemm nieħu pjaċir jien bħala saċerdot u kelli okkażjoni nkun ma' ħafna nies, speċjalment fil-funerali, kemm tieħu gost titkellem fuq persuni li kienu għexu ħajja forsi anki sieqta ma jidrux b'sagrifiċċju imma b'valur kbir. Għax kienu kapaċi jħobbu fit-tbatija, jgħixu għall-oħrajn. Kemm tieħu gost titkellem fuqhom fil-funerali. Għax huma mudelli tal-ħajja tagħna dak li l-Papa Franġisku jgħid indunaw għatu każ tal-qaddisin li għandkom ġirien tagħkom. Ta' kemm persuni aħna jkollna magħna u ma napprezzawhomx illa li forsi mhux dejjem tajna każ għax mhumiex jidhru fil-pubbliku imma jagħmlu xogħolhom bil-moħħbi fi-skiet imma jagħmluh bil-qalb u b'umiltà. U dan hu l-mod kif Ġesu qed jgħidli. U għalhekk qed jgħidli ma rridx nibni ħajti fuq dak li jkolli. Għax inkella t-teżor tiegħi se jkun hemm. Menti t-teżor tiegħi jkun fl-opri tajba li nista' nagħmel. Mhux ta' bxejn li Ġesu meta qalilna meta nidher qudiemu fuq se jsaqsini, mhux kemm għandi kontijiet il-bank, kemm ġemmajt xi proprjetà għandi. Imma se jsaqsini kont bil-għaġġ u sqejtni, kont bil-ġuħ u tmajtni, kont tarwinu li bbisni, kont il-ħabs u ġejt ma' ġembi, kont l-isptar u ġejt iżżurni. Tantu hekk li anki min jagħmilhom dawn jgħidu Sinjur ma meta kont hemm int? Meta għamilthom wieħed minn dawn li żgħar fost. U dan hu s-sabiħ tal-ġurnata tiegħi. Il-ġurnata tiegħi tkun mimlija b'dawn l-azzjonijiet żgħar mhux kbar, jista' jkunu anki kbar, li jiena nkun qed nagħmel mal-proxmu tiegħi f'kull mument anki tbissima, anki tislima, anki moment ta' ġenerożità ma' ħaddieħor, li nieqaf ma' ħaddieħor, li nisma' lil ħaddieħor, li nagħti każ ta' u dawn huma t-teżori li jibqgħu. Dawk huma t-teżori li ma jitmermrux bil-kamla jew jiġu misruqa mill-ħallilin, għax huma dawk li jibqgħu u dak li se nsib quddiem Alla meta nidher qudiemu. U għalhekk se jkun qed jgħidli ibni, binti, idħol fis-salta tal-Alla. U dan hu s-sabiħ ta' dak li nistgħu nibnu fil-ħajja tagħna. U għalhekk Ġesu jkompli jgħidilna x'fejn it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Hemm tinsab qalbek. Fejn ikun hemm it-teżor tiegħek, hekk u dan hu t-teżor, jiġifieri dan it-tajjeb li nagħmel allura jien qalbi se tkun hemm. Dejjem moħħni biex kull ġurnata nara kif se nżid dan it-tajjeb għal ġid tal-oħrajn u għal ġid tiegħi u għad-dinjità tiegħi. U għalhekk ħaġa oħra żgħira fl-aħħar Ġesu wkoll qed jgħidilna li l-musbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Tafu kemm importanti l-għajn aħna, kemm tfisser għalina, però kemm hu sabiħ għall-mod kif inħares jien. Il-mod b'imħabba li bih inħares lejn ħaddieħor li ma niġġudikax, li ma nikkundannax, li ma nistmerx, li nkun kapaċi għajnejja jħarsu b'imħabba, anzi li nara tbatija fl-oħrajn u nara kif nista' ngħinhom, li nara ruġieħ il-qalb tal-oħrajn u nara kif nista' ngħinhom. Li verament bl-għajnejn tiegħi nfittex dak li verament jista' jgħin bih lil ħaddieħor u nkun kapaċi nkun rigal ta' mħabba lih. Għalhekk qegħdin għajnejja biex nara dak li hemm bżonn isir madwari u nagħmlu tajjeb. U għalhekk Ġesu mbagħad qal għax jekk għajnejna ma jkunux safja, mbagħad il-ġisem kollu tiegħi ma jkunx. U mbagħad allura għax aħna minn hemm bħall-ikel. Aħna ngħidu li l-ewwel ma tiekol lajn fl-ikel u ġustament. Tantu jekk nara platt sabiħ u mbagħad niekol. U l-istess jekk jien fil-ħajja tiegħi kapaċi nara t-tajjeb, se nkun kapaċi wkoll niekol it-tajjeb, jiġifieri nagħmel it-tajjeb, nagħmel dak li nista' nagħmel għal ġid tal-oħrajn. Imma irid inħares bajnejja għax imbagħad il-ġisem kollu jittieħed, u mbagħad riġlejja jmorru fejn għandi bżonn immur biex ngħin, u mbagħad idejja joħorġu biex ngħin il min għandu bżonn, u mbagħad widnejja jinfetħu biex nisma' il-krib ta' ħaddieħor, u mbagħad fommi jitkellem biex inkun kapaċi ngħin b'kelma tajba u faraġ. Dan hu s-sabiħ ta' dan li qed joffrilna Ġesu jew intuh dan l-ispazju Ġesu ma niddejqux intulu dan il-mument tal-quddiesa għax jista' jimlina b'ħafna ġid u jista' jagħtina dinjità kbira. Ejjew nirringrazzjawh u nitolbuh jgħinna ma naqtawx qalbna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Hekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew nitolbu għalina u għall-proxmu tagħna. Biex jieraq nitolbu l-ewwel nett għal tant nies li qed ibatu minħabba l-gwerer f'pajjiżhom. Iqaf magħhom mulej. Għatihom li jsibu min jgħinhom u tħallihom jibqgħu maħqurin minħabba l-gwerra u għati lill-mexxija tal-ġnus soluzzjonijiet vera ta' paċi
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dal-għodu qabu muġuwa, morda, fl-inkwiet, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom dak li għandhom bżonn għal ħarsien tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dal-għodu jinsabu fuq il-postijiet ta' xogħol tagħhom. Għatihom lajnuna li għandhom bżonn biex jaqdu dmirijietom bil-qalb u tħarishom minn kull ħsara kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li talbuna nitolbu għalihom. Għatihom int mulej il-għajnuna li għandhom bżonn u l-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu fis-slim. Amen. Jew induru lejn il-Madonna rigal ieħor li tagħna Ġesu għandna l-Marija bħala l-om tagħna jew nitolbuha li tieħu ħsiebna hi u tħarisna hi matul din il-ġurnata. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Luigi Gonzaga dejjem nersqu għall-mejda tas-sema b'ruħna safja u nadifa. Ħalli bis-sem li nieħdu minn dan is-sagrament insiru għonja bil-grazzja tiegħu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Diżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien ngħidulek grazzi. Għax il-qaddisin fosthom San Luigi Gonzaga li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba fis-salta tas-sema jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha ssawartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewwit. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajna ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' rat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal ħudu wixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-nobit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Tal-li għanna fostna huwa Ġesu li qam il-mewt u li jinsab ħajja lina f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħol boħt il-qana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Luigi Gonzaga u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien u bil-qalb. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, steħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l-dejjem. U lej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu li ben Talla li qed joffri bimħabba lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej inti tmana bil-ħobs tal-anġli. Għamel li naqdu b'qalb safja u li dejjem irroddulek ħajr kif għallimna San Luigi Gonzaga li llum qegħdin nagħtuh ġieħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Church Trails, a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna ħlesina u għafmana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemm qed jitlob. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazzom li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina li inti jomna, li kisma tal-btana. Ġesu li twelet għalina li ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Glorja tagħna. Amen. l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twelet għalina li ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna ta' xewk. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli grazza li għal-mulej miegħek imberkin fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' Marija dejjem. Amen. Santisma uri li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħalna, u Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwih kolla specialment dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-raba misteru ta' d-batija, meta l-sidna Ġesu għabbewħ blewda tas-salib. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-disa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost id-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma ura li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina qed ikun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu salbuh fuq is-salib u fuq miet. Missierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imbarkin di fost in-nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slim għalik li kinajdu li xaħna turufnatu li teva. Li lek nitnedu aħna nikbu nawfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela fu katatana dawwalejna u krajnitiek tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament l-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u ferixni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jindi fis-smawit itqaddis ismek tiġi saltnatek ikuli tritin kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit tiġrib steħlisna mid-denna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. għal-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-ibniktin. Itlob għalina. Għajduna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob Sultana għalina. tal-familja. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni
inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilejna ta' dejjem. Amen. Bi Krist. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost l-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej, arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Luigi Gonzaga, Itlob għalina. intkom għaddisin protettori tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Jitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirka d-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek jitluh glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus tas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.